U l-iktar waħda li niftakar li kienet li ma nafx nistgħu jgħidu pubblikament. Onestament, imma. Jaf ikollna bżonn na editing, imma. Insomma, jena titkellem miegħek ta' kważi Insejt. Insejt li għu l-kamera si kollox. Onestament. Da kien hemm kamra ta' roti. Sawa ġil fuqet mill-kuruturi kien hemm kamra ta' roti. Però kamra mux xeddet tifhem, jew garax jew whatever. Kien hemm rampa apposta f'dak il-kurutur biex jkun jistgħu jinniżlu roti, però ġewwa kien il-bib tagħha kien kollu kaxxi żgħarek. Dak ġiex imbagħad tiftaħ bil-antika, ma nafx tafx huma. Mela, sħiħa. Ġon nibdew nibdew intliftit. Fejn qiegħed hawnhekk? San Giuseppe. Għadna San Giuseppe, alright. U insomma kellhom dil-kamra tar-roti, sawa, u l-bib tagħha dal-kamra tar-roti kien bil-qisu fir-rol tiftħu hekk, taf kif inti? Vertikalment? Qisu hekk. Xorta jissakkar. Sawa. Imma mbagħad kellu dik qisu l-ħaġu biex għasta fis. Il-firrol li fuq u taħt? Le. Ma ġeneralment ikunu orizzontali, ma importax, kellu firrol. Anyway. U apparti minn hekk kellu ħafna twieqi żgħar. Il-bieb, u mbagħad bil-xismu tal-injam. U ġewwa insomma kienu jżommu l-imbarazz daw, tifhem? Ovvjament kien hemm tfal ta' 16, 17, tifhem? Kienu jżommu l-imbarazz, tifhem? Imbarazz, roti. Drogi. Min, tfal stess kienu jżommu drogi. Alright, okay. Ġewwa u daw il-ħġieġ, ovvjament, jekk ma kienx ikollhom iċ-ċavetta biex ma qogħdux imorru jiftħu bil-lej u biċ-ċavetta u hekk. Kien ikollhom daw il-ħġieġ hekk, kien hemm it-twieqi, kienu jwaħluha ma nafx biex, tifhem? Mort xi ma nafx kemm il-darba magħhom bil-lej, nidħol minn ġottieqa, jiena ngħaddi minn ġottieqa nġib minnhom il-borża, dak iż-żmien kont borża, tifhem? Tielhom u taqdihom. Naqdihom. Fis-sens ta' taqdihom tgħinhom biex da. Soġġettiva Dik niftakar. Xi drogi kienu? I would not remember. Għalhekk għatlek borża, because I can't remember if, you know. Ġejnt ma mbagħad ma konx kun parteċipi magħhom fil-festin li kienu jagħmlu. Dik ma niftakarix no. Jekk tawni xi ħaġa ma niftakarx. Grazzi tal-li tissegwu l-podcast, grazzi l-daw kollha li diġà qegħdin fuq il-Patreon tagħna mingħajrkom da xogħol ma jistax isir aktar minn hekk jekk inti taħseb li dan kollu li qed nagħmlu b'xi mod valuri huwa siewi f'ħajjitkom, inħeġġiġkom titlu fuq il-Patreon tagħna li huwa patreon.com/John Mallia, tagħtu l-kontribut tagħkom min-naħa tagħna aħna nwedukom li se nibqgħu sejrin gas mat-tarnak.